Għal sen oħra ġimnied il-kunċert Rockestra għal 15 l-anniversarju tiegħu. Bekk fit-30 ta' Settembru jerġa' jirtorna dan l-avveniment li jsir kawża ġusta fejn il-fondi miġbura se jkunu jmorru għal Demolta Community Chest Fund. L-edizzjoni ta' dis-sena li se tkun qed tirritorna ġew l-MFCC ta' Għali se tkun waħda speċjali hekk kif id-direttur mużikali tal-orkestra se jkun il-Maestro Aurelio Belli li sqar li huwa wkoll ibbenefika mill-għajnuna ta' Demolta Community Chest Fund. Bekk b'Rockestra qed jagħti xi ħaġa lura wara l-għajnuna kbira li ngħata fl-aktar perjodu diffiċli ta' ħajtu minħabba il-marda tal-kanċer. Ili dal-aħħar 10 snin, 12 sena naħdem ma nidirx, ġifieri nagħmel l-arranġamenti u qatt ma pretendejt xejn għax aħna nagħmluha nafu li għalan ġusta allura la jien ġifieri u l-ebda wieħed mit-tim qatt ma xejn. Illum il-ġurnata nara perspettiva differenti, illum qed nitħallas tagħha, qed nitħallas mhux bil-flus, imma bl-għajnuna tal-Community Chest. L-edizzjoni ta' din is-sena se tkun mimlija enerġija għal pubbliku enerġetiku tal-orkestra, tant li t-tema li ntasi tal din is-sena hija More Than a Feeling. Wieħed mill-imħuħ wara dan l-avveniment Paolo Borġbonaci qal l-orkestra mhux biss huwa kunċert tar-rock imma huwa avveniment b'kawża ġusta li jiġbor fih nies minn sferi differenti. Kantanti dejjem insemmi l-kantanti li dejjem ikunu magħna f'orkestra għandek il-Kenneth Kalleja, il-Chris, għandek il-Frank, Michela, jien. Mbagħad għandek nies illi biż-żmien ukoll bdew isiru parti mill-familja ta' orkestra bħal għandek Kirsten Graham li llum il-ġurnata naħseb huwa t-tielet show tiegħu, Kevin Paul, ħanaraw ir-ritorn ta' Rakela dalli Golnzi. Il-qlieħ mill-orkestra jintefa' fil-kalus tal-Malta Community Chest Fund Foundation. Bil-President George Vella fisser dan l-avveniment bħala wieħed li fil-waqt li l-pubblika jkun qed jieħu gost ikun qed jgħin lil minnu fil-bżonn. Importanti ħafna illi kif għadd fil-ftit kummenti li għamilt mhux inħarsu biss lejh bħala avveniment ta' entertainment imma li qegħdin nikkontribwixxu għal kawża ġusta li jiggwadanjaw minna eluf ta' nies diġà u sfortunatament fil-futur ukoll ħajkun hemm. Preżenti wkoll għat-tnedija tal-orkestra kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li appella lill pubbliku biex jattendi għal dan l-avveniment ban nobbli u li jippromovi it-talent Malti.